Il-każ Falcon Funds iddomina l-medja Żvediża għal diversi jiem u saħansitra kummentaw dwaru membri tal-Gvern Żvediż. L-eks ministru Tonio Fenech huwa direttur ta' dan il-fond, fond li huwa wkoll fil-mira ta' investigazzjoni għax hemm l-akkuża ta' aġir frodulenti fil-konfront ta' pensjonanti Żvediżi. Iżda Tonio Fenech mhux imħasseb b'dan għalih Isem Malta ma ħamġux anke jekk il-każ wasal biex kien ikkritikat mill-Malta Financial Services Authority. Ma tħossokx li jgħid il-Malta? Fuq kollox, Tonio Fenech ma ta' ebda dettalji dwar meta il-Falcon Funds se jħallsu l-miljuni li suppost ħallsu madwar 5 xhur ilu għal biss li se jitħallsu. Troddhom il-flus lura ta' Falcon Funds? M'għandix flus tiegħi. Falcon Funds se jrodduhom lura l-flus? Bla dubju. Anke jekk weġibna bla dubju, il-każ ikompli qajjem rabja fl-Iżvezja għax il-pensjonanti qed ikomplu jitilfu l-valur ta' flushom iktar ma jdumu ma joħduhom lura. Flus li bdew jintraddu lura la darba nfetħet l-investigazzjoni tal-Pulizija. Investigazzjoni li skont l-Aġenzija Żvediża għall-Pensjonijiet għandha timmira wkoll fuq l-aġir tad-diretturi, anke jekk Fenech qal li l-Pulizija għadha ma batitx għalih. Batu għalik il-Pulizija tal-Iżvezja? Leħi ħadd ma batarija.